It-tlieta wara nofsinhar Tancred Tabone tressaq il-qorti brabta mal-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xira taż-żejt mill-Eni Malta. Tancred Tabone kien inħatar bħala chairman tal-Eni Malta mill-Ministru Ostingat, illi jiġu wkoll kuġinuh, u nħatar ukoll chairman tal-Mediterranean Offshore Bunkering Company Limited, l-MOBC. Meta f'Ġunju tal-2005 Tancred Tabone spiċċa minn chairman tal-Eni Malta l-Gvern fl-istqarrija kien faħru tal-li kien waqqaf mix-xejn struttura ta' management f'din il-korporazzjoni. Kien faħħar ukoll il-Tabone tal-li grazzi għalih fit-18 xahar ta' qabel pajjiżna ma soffrix minn problemi ta' tuħ ta' dawl u tal-li kien ifranka mal-21 miljun euro fi spejjeż lill-Eni Malta. F'Ġunju 2005 l-Gvern ta' Lorenz Gonzi kien faħħar ukoll il-Tabone għal bidliet kbar li kien għamel fil-faċilitajiet tal-ħażna taż-żejt tal-MOBC. Madana kollu it-tlieta war nofsinhar immedjatament wara li Tancred Tabone tressaq il-qorti brabta mal-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xira taż-żejt mill-Eni Malta, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ddistakka lil nnifsu minn Tabone. Fl-istqarrija maħruġa t-tlieta war nofsinhar, Lorenz Gonzi qal fl-2005 il-kuntratt ta' Tabone ma kienx imġeddet mingħajr iżda ma qal għal xiex ġara dan. 8 snin ilu il-Gvern iżda kien ħareġ b'verżjoni differenti dwar ir-riżenja ta' Tabone. Fl-2005 kien intqal li Tancred Tabone kien spiċċa minn chairman tal-Eni Malta fuq talba tiegħu stess biex ikun jista' jiffoka fuq in-negozju tiegħu u għal ebda raġuni oħra. Il-Prim Ministru għadu ma weġibx x'kien jaf 9 snin ilu biex isset jgħid illi fl-2005 ma reġax ħatar lil Tancred Tabone bħala chairman tal-Eni Malta.